Fisem Malta, id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch iffirma dikjerazzjoni għal ħarsien tal-ħaddiema tal-għajnuna umanitarji f'żoni ta' konflitt. Din id-dikjerazzjoni, inizjattiva mill-Awstralja, tibni fuq ix-xogħol ta' Malta fi żmien li kienet fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Magħquda bilan li tissaħħaħ il-protezzjoni tal-persuni ċivili u li jiġu mħarsa l-liġijiet internazzjonali dwar l-għajnuna umanitarja. U bħala President tal-Grupp ta' Azzjoni Ministerjali tal-Commonwealth, Dr. Burch mexxa is-70 laqgħa ta' dan il-grupp u ppreżenta rapport dwar dan f'laqgħa għall-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-pajjiżi tal-Commonwealth. Stqarrija tal-Ministeru qalet li hawnhekk Malta komplit bl-irwol attiv tagħha favur iżjed kooperazzjoni fih dan il-Commonwealth u l-ħarsien tal-valuri demokratiċi fost il-pajjiżi membri. Dr. Burch indirizza wkoll avveniment li fakkar it-30 sena tar-raba' konferenza dinjija tan-nisa u stqar li Malta għamlet passi kbar il quddiem fir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament u fis-sem tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Għaraf iżda li fadal sfidi x'jintelbu u qal li l-Gvern jinsab determinati żgura li ebda mara jew tifla ma jitħallew jaqgħu lura. Fi New York ukoll il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne-Bela li ħasem f'taħdidiet bejn gvernijiet u professjonisti dwar il-prevenzjoni ta' mart li ma jitteħħitx bħal dak tal-qalb, id-diabete, l-obeżità u l-kanċer, kif ukoll mart relatat mas-saħħa mentali. Il-Ministru Bela qal li l-mart li ma jitteħħitx huwa pandemija siekta u spjega kif il-Gvern Malti ħa deċiżjoni politika li jinvesti fil-prevenzjoni u fl-iskoperta bikrija ta' dan il-mart kif wera fl-aħħar jiem permezz ta' strateġija nazzjonali ġdida marbuta mal-prevenzjoni tal-mart li ma jitteħħitx. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar li Malta qed taħdem fuq pjan nazzjonali tal-kanċer li ser ikollu lan jifrex is-servizzi ta' screening, jintroduċi it-testjar ġenetiku u jħaddem inizjattivi ġodda għal kanċer tal-prostata u tal-pulmun. Uffiċjal qoli tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa faħħar ħidmet Malta dwar il-prevenzjoni ta' mart li ma jitteħħitx fosthom f'livell internazzjonali.